Għax billi kien fejjaq ħafna nies, daw kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispirti ħżiena kull darba li kienu jinmħu, kienu jinxteħtu fl-art qudiemu u jaqbdu jgħidu: Int liben ta' Alla. Iżdu kien jornalhom bisħieħ biex ma jurux minn kien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-Vanġelu li għandna kif smajna illum jurina li bosta nies minn diversi nħawi telqu u marru biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Nies illi mxew distanzi kbar, ħallew ir-rutina tagħhom, dak kollu li kellhom ikomplu u marru biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Jista' jkun li raġunijiet kienu għan-nies kollha differenti, ċertament min mar forsi għal kurzita, min mar biex jitgħallem mit-tagħlim ta' Ġesu għax kien imsaħħar wara t-tagħlim tiegħu. Kien hemm min forsi mar biex jikseb il-fejqan. Kien hemm bosta nies li kienu jimxu wara Ġesu għal bżonnijiet li kellhom. Meta nisimgħu dan il-Vanġelu rridu nistaqsu lilna nfusna kemm verament jien għandi l-ħeġġa bħal dawn in-nies u mmur niltaqa' ma' Ġesu. Dan Ġesu li lili wkoll għandu ħafna x'jallimni u għalhekk l-ħtieġa tal-kelma tal-mulej fil-ħajja tagħna. Mhux darba kultant, mhux meta mmur għal qudiesa, imma anke fil-ħajja tagħna kuljum għandna nsibu dawk il-waqtiet fejn nieqfu naqraw, nirriflettu u ngħixu l-kelma tiegħu. Li jekk verament nitalmu l-kelma tiegħu u ngħixuha ħatamilna nies b'differenza. Nies li nkunu qed ngħixu fid-dinja imma maħniex tad-dinja. Jekk verament ngħixu b'impenn u f'fidi sħiħa il-kelma tal-mulej sa tagħmilna nies b'differenza. U allura nistgħu nkunu tassew il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. U llum għalina l-Agostinjani li nibdew niċċelebraw l-ewwel ħamis ta' Santa Rita bitħejjija għall-festa tagħha f'Mejju, hemm verament naraw li fil-ħajja tagħha kemm ħadet bis-serjetà il-kelma tal-mulej. Tant li għamlet minna bniedma b'differenza. Baqgħet tħobb anke meta ma kienx qed tirċievi l-imħabba. Żammet il-paċi anke fejn il-ħajja m'għamluwilix daqstant faċli biex iżżomm il-paċi, l-għaqda u l-imħabba. U baqgħet tirrispetta u tħobb lin-nies mod speċjali ż-żewġa u kif inhu. Dan li għamilna nies b'differenza għax il-kelma ngħixuha mhux biss naqrawha, imma nwettquha fil-prattika tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Naraw li nies oħrajn forsi kienu jmorru wkoll biex jiksbu l-fejqan. ċertament ma jfissirx induru lejn il-mulej għal fejqan fiżiku, imma nduru lejh ukoll anke għal fejqan spiritwali tagħna, fin-nuqqasijiet tagħna, fid-djufija u l-fraġilità tagħna. Nirrikorru lejh fejn mod speċjali fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni niksbu dan il-fejqan. Mhux għax ma nerġgħux naqgħu fl-istess djufijiet tagħna, għax hija parti mid-djufija tagħna, imma nżommu id-djufija tagħna taħt kontroll. Mhux li ma naqgħux iżjed, li nerġgħu nqumu u nerġgħu ninaqdu u nkunu qrib tal-mulej. Jalla il-kelma li għandna kif smajna, iġġanna verament induru lejn il-mulej u ngħidulu: mulej, għatina l-għajnuna u l-qawwa tiegħek, il-ħeġġa biex bħal dawk in-nies ta' żmienek aħna wkoll nitħeġġu għalik u nkunu qrib tiegħek. Verament int biss tista' tagħtina l-ħajja, int biss tista' tagħtina
dak li aħna neħtieġu biex ngħixu skont il-qalb tiegħek. U jalla verament dawn in-nies jagħmlulna l-kuraġġ li ninsew l-għaġla tal-ħajja, ninsew ir-ritmu maġġel tagħna u niftakru l-ewwel persuna li għandna nkunu qrib tagħha huwa biss int, għax int biss tista' tagħtina ħajja b'differenza. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Kristu, is-saċerdot waħdini u ta' dejjem, huwa dak li allabat biex ifejja l-umanità marida u jeħlisha mix-xitan. Nitolbu biex fina wkoll tiddi r-rebħa tal-mulej Ġesu. Nitolbu għall-Knisja sabiex il-mulej ikompli jfejja u jeħles lil bnedmin li qed ibatu permezz tal-opri tajba tal-insara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-mulej għall-awtoritajiet ċivili sabiex ifittxu mhux il-poter li jassar imma s-servizz li jwieġeb għal bżonnijiet tal-fqir u l-batut. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-mulej għall-morda sabiex id-dbatija tagħhom maquda mad-dbatija ta' Kristu tiswa għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-komunitajiet tagħna sabiex dejjem ifittxu il-preżenza ta' Kristu fit-talb u fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ta' qalbna nresqu t-talbiet tagħna. U Alla nitolbuk tfejja il-qalbna u l-ġisimna bil-qawwa ta' Ibnek Ġesu li dejjem ħaj jidħol għalina quddiemek li lu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lum narfuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej jala tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax hekk il-ġiena nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu sina. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u f'fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis,
mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddisa sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sina Ġesu Krist. Li meta kien ser jingħata biex mir-raħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tan-nubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sina Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u raddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħanna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Is of Charles, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħuna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien mal-Verġin imqazzhom Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla l-missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu dik l-istess talba li għallimna li bentalla nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna nnubinna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Ħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ninatijak il-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubinna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, in li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li nneħħinu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li nneħħinu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li nneħħinu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla. Danu dak li neħħinu bit-tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif majna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek ta' minna qalb waħda bejnietna bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum minn Patri Elix Kawki, Agostinjan. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li matul dawn il-jiem l-insara kollha madwar id-dinja qed jiċċelebraw il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Għat-talb u r-riflessjonijiet ta' kuljum għall-għaqda fost l-insara żur il-website knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw-dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna nnubina, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta sina Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna nubinna, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li jeħtieġu il-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawn meta sina Ġesu Kristu vera minnu fit-tix ta' Kana. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna nubina, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tiela misterju tad-dawn, meta sina Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna nubina, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawn. Meta sina Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna n-nubina, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawn, meta Sina Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna n-nubina, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li tqeva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jisriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazzhom Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob Om għalina, tal-ħnina, itlob Om għalina, tal-grazzja talla, itlob Om għalina, muxebba, itlob Om għalina, mittama, itlob Om għalina, li zjed nadifa, itlob Om li għalina, zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob Om għalina, li tissoq l-imħabba, itlob Om għalina, tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull qima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li nneħi n-nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li nneħi n-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li nneħi n-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. qatililna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristusina. Amen. Talba San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, itwal għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħares tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek Alla fdalek lill-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, in li dejxu fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu u veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Umm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu bil-qaddisin kollha tiegħu.